l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-ktieb il-Monument tal-Ħelsien minn tof u l-abbozza d-disinji ta' ġus miktub mill Lino Bianco ħares fil-fond lej il-qafas ta' ħsieb dwar il-mod kif sar u nħadem il-Monument tal-Ħelsien fil-Birgu. F'din il-pubblikazzjoni saret analiżi sħiħa tal-abbozzi li kien ħoloq l-iskurtur Antona Ġus, jiddeskrivi wkoll dak li għadda minnu Ġus bl-intħil kontinwu mill-Perit Mintoff li saħansitra Ġus kien irrakkonta li kien wasal fi stat li jgħid lil Mintoff biex ix-xogħol fuq dan il-monument isir minn xi skultur ieħor. Antona Ġus kien qalli Mintoff rid monument li kien juri id-batijiet ta' missirijietna biex kisbu il-Ħelsien. Unikalment it-triq kif għamilt għamilta bit-taraġ biex titla' Komdu. komdu sabiħ. U tiex kemm għajat miegħek, ma żibx taraġ għallijiet, ma żibx taraġ, kan lambatu, kanna weġġew biex nitilgħu. Għall-ħuda u rranġaw għamela xi ħaġa oħra, ma nix taraġ. Qed mela ħana nagħmlu ċangatura jiena, ċangatura għamilt ġeġebolita. L-istess, għalli kemm dak rasek jibsak ma tifhimx Madonna, ma żibx ċangatura għallijiet. Dbatija kellna. Kollox batija, kollox rigges, kollox kontratana. Dwar l-abbozzi li s'issa kienu qatt ma ħarġu fid-der, l-awtur spjegalna ħsieb wara din il-pubblikazzjoni. Il-ktieb huwa bbażat fuq l-abbozzi li kien għamel Antona Ġus fuq il-Monument tal-Ħelsien. Dawn l-abbozzi qatt ma ġew pubblikati. Ukoll nittratta relazzjoni bejn Ġus u Mintoff u jħorroġ biċ-ċar il-ħsieb ta' Ġus u d-disin ta' Ġus kif kien qed jaħseb u Mintoff f'livell ieħor fejn kien qed jaħseb. Ma' Bianco tkellimna wkoll dwar id-differenza fil-ħsieb dwar il-Monument tal-Ħelsien li kellu l-Prim Ministru Tom Mintoff u l-iskultur Antona Ġus. Antona Ġus emmen fl-ixju tal-Ħelsien. Imma Mintoff kellu viżjoni li tmur lura ferm aktar. Mintoff anka f'dak li huwa d-disin tal-għolja kien għamel it-turġin komdi Ġus, rrid jagħmilhom diffiċli. L-għolja tal-Ħelsien hija il-Golgota, il-mixja l-fidwa. Il-mixja li missirietna batew imma fl-aħħar wasalna liha.